عزيز تلسبتاتوري نادر مرمرا نسلملكم البروغرام يهور 30 منوتا بروغرام اللي دايم انتوكم سجتي ونقلو تميت اللي تكونوا دين تدسكوتو انتم كيفو كل في الميديا سوشيالي او اللي رمستاشيون اسو كل اللي بهالسا ندسكوتو القعدة بريزنتي برو اكتر من كل شتافو اللي دين الجمع وكل ستكون دا تسكتا الالازيوني انترنا بيش يجي الات المشيت البارتيت لابورستا اللي اوتوماتيكامنت هيكون يات اجور الرسبونسابلتا تا برمينسترو دانا ورا اللي جوزيف موسكات سرير زين يعمل كاريكاتيو في هدان البارتيت لابورستا واللوم سير نبداو بلو الكونتستانت على دين الالازيوني انترنا في هدان البارتيت لابورستا ومياي ببياتشير نلقى للدكتور روبرتا بيلا سلم لك دارين نسلم الكوميونتي ساقوينا وكل Robert, kif taf inti ġili ġejt fuq dal-programm nofsija mala jrittir li tolbot tkun konċis fil-risposti tiegħek. Avukati ma tantx nafu nkunu, ma nippruvaw. Ħalli kemm jista' jkun instaqsik mistoqsijiet. U l-ewwel mistoqsija fiha imlaħmu mhux ħażina ma kifetlek nitolbot tkun konċis illi irid nitolbok ittini kif tħares lejn is-sitwazzjoni preżenti li għandna bħala pajjiż, is-sitwazzjoni li teżisti wkoll fi ħdan il-Partit Laburista. U kif tinkwadra dan kollu peress li inti ddeċidejt li tikkontesta l din il-kariga kbira li kif ittajb jien ukoll li apparti li ħad tkun il-mexxej tal-Partit Laburista awtomatikament tkun il-Prim Ministru ta' Malta. Hija sitwazzjoni partikolari ħafna. Għaliex? Li naħseb qatt ma kellna bħala f'dan il-pajjiż, għaliex sa ġimgħa tgħid li ġimgħa ilu naħseb kulħadd jaqbel. Illi kulħadd kien qed jgħid kemm aħna pajjiż li hu saħħtu ekonomikament, sabiħ li tgħix fih, kien hawn il-feel good factor fil-pajjiż kien wieħed enormi. Fejn tgħid li ma kienx hemm affarijiet li setgħu saru aħjar? Iva. Kien hemm il-menti li setgħu ġew indirizzati qabel? Iva, ma konna qegħdin nitkellmu fuq issues ta' niftakar l-aħħar li ġejta hawnhekk tkellimna fuq kwistjonijiet ta' social housing, jiġifieri affarijiet li huma l-day to day business tal-gvern. U mbagħad bħal f'daqqa waħda f'mument wieħed partikolari, ġara li ġara kulħadd jaf x'ġara, u qisu karozza li kienet mixja l-qudiem kultant nimxi naqra lej ġem, kultant lej, uħor imma bat terġa tġi għadrit, f'daqqa waħda ġbidna l-handbrake il-fuq. U hekk ġara. U naħseb dik hija l-esperjenza li tnejxu llum li kulħadd qed jgħid imma kemm nixtieq. Illum qabel għada morru lura nraġġaw l-arloġġ lura li konna ġimgħa tgħid li ġimgħa ilu. Normalment gvernijiet jitilgħu jaqgħu. Għaliex ikollok sitwazzjoni fejn in-nies ikunhom xebbajn mill-gvern għax ikollu performance ekonomika li hija waħda ħażina. Ma jkunx qed jagħmel delivery tal-programm u l-manifest elettorali. Hawnhekk kellna bil-kontra, hawnhekk kulħadd qed jgħidilna iġru morru lura għal dak li intom bħala gvern Laburista kontu qegħdin tagħtu ta' kuljum. Kulħadd jixtieq ireġġa' dal-arloġġ lura l-ġimgħa tgħid li ġimgħa ilu. U għalhekk il-mument huwa delikat. Però naqas ngħid li huwa traġiku, ġifieri ngħid illi jekk wieħed jagħmel il-bidliet li hemm bżonn isiru u mhux nagħmlu l-bidliet bl-aġla u bil-ġen, nagħmluhom mod kawt. Mhux norqdu fuq il-bidliet li jridu jsiru, nidentifikaw x'inhu huma l-bidliet jifmuħ huma ċari. Ħafna l-bidliet li jridu jsiru biex ta' malajr terġa' tistabbilizza, kwistjoni ta' stabilità li nġibu l-istabilità malajr, terġa' tirrenja l-armonija fil-pajjiż is-serenità. U naħseb minn hemmhekk l-affarijiet jibdew waħda wara waħda wara waħda jerġgħu jiġu f'posthom u jiġu f'posthom malajr. Jiġri min se jkun fil-kariga fil-bidu ta' jannar il-li ġej, għandu dik il-biċċa xogħol importanti li kemm jista' jkun malajr jagħmel dak il-bidliet meħtieġa biex jerġa' jġib l-istabbilità u rutina normali ta' kuljum. Dik l-abbiltà ta' dak li se jkun hija kemm jista' jġib din l-istabbilità lura malajr. Sa dik ma tistax tagħmilha waħdek, jiġri jiena se nkun jien jekk ħajkun il-ħabib tiegħi il-Ministru Fern, ma tistax tagħmilha waħdek, tista' tagħmilha biss jekk ikollok grupp parlamentari warajku jien hawnhekk. Insellem l-sħabi tal-grupp parlamentari għandna u dik l-iktar ħaġa li imbuttatni l-qoddim għax naf x'hemm warajja, jew x'jista' jkun hemm warajja. 37 ruħ, nina qegħdin grupp ta' 37 persuna, wieħed aħjar mill-ieħor minn tajjeb ferja, minn tajjeb foħra, li aħna ħbieb ta' xulxin, li nikkumplementaw il-xulxin, u għandna relazzjoni fil-verità iktar ta' kollegi, ħadd ma nseħħlu kollega, ta' ħbieb. U naħseb di tagħmilha ħafna kuraġġ, tant hemm talent li għadu mhux użat ukoll mill-grupp parlamentari li mhux utilizzat, illi naħseb illi jinkoraġġjuż, fiduċjuż, illi bil-mossi tajbin, bil-bidliet tajbin. Nemmen illi għandi fidi, għandi kuraġġ qawwi u fl-aħħar mill-aħħar li noħorġu minn għad il-problema, però huwa sforz kollettiv mhux biss tal-grupp parlamentari, jien nemmen li huwa sforz kollettiv ta' pajjiż. Illi għandna sitwazzjoni illi vera, il-lum tidher tibda tara d-lam kultant.
Għanajt li fit-tarf ta' dak it-tanil hemm ħafna dawlu koll. U nemmeli bħala bisforz kollettiv u brida tajba u b'ġenwinità, naħseb li nistgħu noħorġu mill-problema mingħajr biss diffikultajiet. Jekk neħdok pass qabel, pass kemm xejn qabel, sakemm inti kont qishek qed tiddeċiedi li tħabbara uffiċjalment, inti fuq Facebook u permettili nikwota dak li qatt inti qatt li mhux lest li tagħmel paħtim xajtan li bih tixtri siġġu komdu għalik u dbih lil pajjiż jew lil Partit Laburista. Xiet fisser eżatt bih dan l-statement kategoriku fil-verità? Ekku. Jiena saqsewni ħafna biex nagħti d-dettalji ta' dan id-deal li semmejt jiena. U ma nħoss li fil-mument għandi nagħti aktar dettalji. Jiena l-ewwel nett dejjem hemm inti li dak li jsir fuq ġewwa għandu jibqa' fuq ġewwa, sa fejn hu possibbli li jibqa' fuq ġewwa. U peress li ħadd ma' merini fuq dak li għadd, u sallum il-ġurnata jgħid għaddew diversi ġranet u ħadd ma' merini u ħadd ma' qallem u x'vera dak li qal Robert. U allura ngħid illi m'għandix għalfejn noqgħod dak huwa passat issa, spiċċa, għadda u għalija għadda kompletament, jiena għamilt il-pożizzjoni tiegħi ċara, jiena ma kont lest li nipparteċipa f'ebda ftehim li lili jikkompromettini fid-deċiżjonijiet li rrid nieħu għadha. Jiġifieri jiena naf li jekk ħankun fil-kariga ta' mexxej tal-Partit Laburista, se niġi kif għattajjeb inti Prim Ministru tal-pajjiż. U dak li nagħmel illum ma rridx li jorbot l-idejja fid-deċiżjonijiet li rrid nieħu tliet ġimgħat erba' ġimgħat oħra, għax naħseb ikun litteralment suwiċidali li inti tidħol f'dat tip ta' deals li jistgħu jikkompromettuk. Il-lum ta' deals jiġifieri n-negozjati jekk għandek x'toħroġ jew le x'għawedek le biex ittini l-appoġġ. Kienet isiru daw it-tim. Mhux eżatt. Negozjati mhux se nidħol, nippreferi ma nidħolx f'dan id-dettall, jiena qed ngħid dak li kien offert lili kienet xi ħaġa illi ma kienet se tkun tajba għall-Partit Laburista u għall-Gvern Laburista. U jien ma kont lest li nipparteċipa f'ebda deal li tagħmel ħsara lill-Gvern. Jien fl-aħħar mill-aħħar. L-interess, l-uniku interess anzi mhux jien. Jiena sekondarju ħafna. X'nixtieq jien as-sekondarju iktar lura. Jien għandi interess wieħed. Lill-Gvern Laburista jagħmel il-mandat kollu. Li jibqa' b'saħħtu jagħmel il-mandat kollu u li nirbħu l-elezzjoni li ġejja. Mhux għax għandi del ambizzjoni li nirbħu l-elezzjoni li ġejja. Għax nemmen li għadna nofsriq f'dak li għandna xi wettqu bħala ġej tal dan il-pajjiż u fadal ħafna xi wettqu. Jiġri tkun ħasra li ngħid mela għax ġejt offertek u ġejt offertek. Ħara aċċetta u mbagħad jiġri mill-Gvern u mbagħad wieħed jara. Jiena naħseb li dak kienu r-raġunijiet jiena għandi ċertu prinċipji li ma nħoss li għandi nitgħawweġ minnhom, għandi responsabilta anke bħala membru parlamentari lejn min eleġġieni, għandi responsabilta lejn il-poplu Malti, għandi responsabilta lejn dawk il-laburisti kollha li bħalissa huma qalbhom maqsuma lejn dawk il-Maltin ġenwini huma tal-ema kulur politiku huma li huma ġenwini u li bħalissa qalbhom maqsuma u ma nistax jiena ngħid mela għall-egoiżmu tiegħi jew għall-gwadan tiegħi nidħol f'xi ħaġa li se nitradixxi l-interessi ta' dak il-persuni. Minn deħel ħan kunu ċari, minn deħel għal din il-kariga, miex deħel f'mument ta' Gloria lanqas. Jiġri għandu warajh ħafna u ħafna ġid. Għandu pedamenti sodi ħafna. Jiġri da tajjeb li nirrikonoxxu, ma qas iridu ngħidu ta' li deħlim f'xi ħaġa. Kollox ħażin. Illi għax meta tqis l-affarijiet, il-performance tal-Gvern tagħna kienet waħda b'saħħitha u b'saħħitha ħafna. Hemm din il-problema. Issa, kemm inti bravu li timmanuvra jew intelligenti blajnuna ta' sħabek li toħroġ minn din il-problema se jkun ifisser. Li dak it-tajjeb kollu li kellna sissa, inkomplu nibnu fuqu, jew nikolla sawħ. Dik hija l-għażla sa jiena l-pożizzjoni tiegħi dik kienet. Jien irid inkun parti fis-suċċess ta' dan il-Gvern u ta' dan il-pajjiż. Ma rridx inkun parti li nkun parteċipi f'xi ħaġa li twassal li jaqa' Gvern Laburista. Dik żgur mhux ħankun parteċipi fija. Jiena rrid inkun parti mis-suċċess ta' dan il-Gvern. Għandha warajna nerġa' nagħmel dal-grupp parlamentari b'saħħtu kumpatt unit ejja ħanimxu l-qoddim. Jsiru d-deċiżjonijiet li għandhom jittieħdu ejja nimxu l-qoddim. Insemmu ovvjament ħafna l-medja soċjali li f'dawn il-ġranet il-politiċi jużaw ħafna ovvjament u kien hemm MPs li semmejt sħabek ukoll illi ħarġu jendorsjaw il-kandidatura ta' Dr. Chris Fern. Li sa fejna f'jien sissa
għat ma kienx hemm l-istess mod fuq in-naħa tiegħek. X'in il-pożizzjoni tiegħek flimkien ma' sħabek il-membri parlamentari l-oħra? Sewa, jiena rajt uħud mill-messaġġi ġieri l-maġġoranza jew numru sew minnhom kienu messaġġi ta' awguri. Jiena hemm oħrajn li kienu iktar diretti. Però jiena ħanejt x'għamilt jiena, jew x'm'għamilx jiena, li m'għamilx jien żgur u jiena nħalli l-kulħadd fil-libertà tiegħu. Jiġri jiena l-pożizzjoni li jiena ħadd. Naħalli l-kulħadd fil-libertà tiegħu, inkluż il-membri parlamentari, inkluż l-tesserati li se jivvotaw, inkluż il-delegati li ħajvotaw, nitkellem ma' kulħadd, ma' wieħed xejn lil-ħadd, jiena wieħed ħaġa waħda biss. L-impenn tiegħi, l-enerġija sħiħa tiegħi, illi se nagħmel dak kollu li hu possibbli biex lil dan il-pajjiż li tant inħobb, biex lil dan il-partit li tant inħobb, immexxihom il-qudiem. U nħalli l-kulħadd fil-libertà tiegħu, nħalli l-kulħadd jagħmel il-ġudizzju tiegħu ma nagħmel pressjonijiet fuq ħadd. Dak huwa l-istil tiegħi, jista' jkun huwa stil li ħadd ieħor ma jaqbilx miegħu. Dik hija kulħadd jimxi bil-metodu li jħossu komdu. Jiena għandi ċertu metodu anke kif inħares lejn il-ħajja, ġieri nagħmel xogħli, dejjem hekk kont nagħmel xogħli, nagħmlu bl-aqwa mod li nista' u mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jiġġudikaw in-nies. Però li nista' ngħid f'ċertezza huwa li r-relazzjoni tiegħi ma' kull wieħed mill-membri tal-grupp parlamentari tagħna kienet eċċellenti, għadha eċċellenti, tibqa' eċċellenti u l-ġudizzju tiegħi żgur mhux se jkun imfixkel farka għax xi ħadd kiteb hekk jew xi ħadd kiteb hekk. Kieku jien il-ġudizzju tiegħi għal deċiżjonijiet li rrid nieħu tliet ġimgħat, erba' ġimgħat, ħames ġimgħat oħra, ikun influwenzat għax xi ħadd tappoġġja kandidatura ta' wieħed jew ieħor. Ngħid inkun politiku immatur li qas jistħoqli li nkun fis-siġġu ta' mexxej tal-Partit Laburista u Prim Ministru. Għall-aħħar qas wieħed iħalli dan il-ġudizzju tiegħu jiġi kondizzjonat dak il-mod, naħseb I'm above that. Nagħmellek referenza wkoll għall-editorjal li sar fil-Malta Today fejn dana kienet jitkellem illi pratikament jekk irid nikkwota dak li qal li pratikament inti ħassart proċess fil-verità li kieku inti ma ħriġx għal din il-kandidatura u kien ikun hemm Chris Fernbiz dejjem qed nikkwota tal-editorjal, allura ma kienx ikun hemm problema li Joseph Muscat kien jirreżenja b'mod immedjat u kien itijielu minħabba l-fatt li proċess ta' elezzjoni ma kienx ikun hemm u allura skont dan l-editorjal ġejt inti illi sfrattajt dan il-pjan kollu f'da sens illi Joseph Muscat kien jitlaq mill-ewwel u jgħaddi għal Chris Fern. Mhux tikkummenta dwar dan? Naħseb huwa raġunament kompletament żbaljat. Għaliex? Għaliex bid-deċiżjoni li jkun hemm kontest se jkun qed jingħata leġittimità lill-mexxej tal-Partit Laburista u lill-Prim Ministru iktar u iktar mill-mexxej tal-Partit Laburista. Ma ninsewx hawnhekk li aħna m'aħniex biss se neleġġu membru anzi mexxej ta' partit, imma se nkunu qed neleġġu Prim Ministru. Kif inti tista' toħroġ b'dan raġunament li tgħid Prim Ministru ta' pajjiż jiġi magħżul minn grupp parlamentari u mill-istruttura anzi kważi kważi tal-partit. Hawnhekk qed nitkellmu Prim Ministru ta' pajjiż. U ebda ħadd m'għandu mandat ta' biex jimexxi bħala Prim Ministru ħlief Joseph Muscat u dik hija realtà. Issa aħna għandna mekkaniżmu ġdid fil-partit, il-mekkaniżmu li bih jivvutaw it-tesserati li hu eluf. U huma dak l-eluf li se jkunu qed jagħtu leġittimità lill-Prim Ministru l-ġdid. Għax dawk l-eluf jistgħu jkunu madwar 20,000 huma rappreżentattivi ferm aktar tal-pajjiż mod ġenerali milli huma l-istrutturi jew sezzjonijiet tal-partit. U naħseb dak kien ikun l-ikbar żballu, l-ikbar diffikultà illi kieku kellna aħna one man race. Issa x'inhi l-aġla li irid bil-fors jirreżenja l-Prim Ministru jitlaq illum qabel għada, u li awtomatikament issir mxellieqa fil-verità ikun hemm bniedem wieħed magħżul minn ġewwa l-partit u jitpoġġa fis-siġġu ta' Prim Ministru. Jien din hija ħaġa li ma nifhimix u naħseb illi llum kienet toffri soluzzjoni ta' konvenjenza tal-ġurnata għax forsi kienu jieqfu l-protesti u jieqfu. Jieqfu temporanjament għaliex l-għada jibdew jgħidu lil Prim Ministru ġdid int mhux leġittimu għax qabdek il-partit u ħatreku Prim Ministru. Mela x'qed ngħid? Qed ngħid dal-kontest se jkun qed jagħti leġittimità sa jiena smajt dan l-argument illi ħanġibu firda fil-partit. Jien argumenta bil-kontra, jien ngħid se nagħmel jien. Jien se nikkampanja b'mod nadif, b'mod onest, jien se nattakka lil ħadd u ħankun ċar ħafna li jien min se nattakka lil ħadd u ma nemminx fil-politika tal-X lill-midja. Jien għandi relazzjoni forsi ftit
partikolari mal-medja, jien ma nagħmel ebda leaks lill-medja, jien għandi relazzjoni fej kważi kważi ma ngħejġax mal-medja, jien għandi relazzjoni l-messaġġ tiegħi jinwaslu bis-social media u ma nies mod dirett. Ma nemmix f'dat tattiċ li mmorru nagħmlu lik u hekk, u lik lem u lik law. Messaġġ waslu lin-nies, messaġġ waslu which in which, messaġġ waslu bis-social media, u naħseb dik hija xi ħaġa li hija importanti għaliex fatturi uħolli naħseb għada pieta għada rridu nduruħ sewwa. Din dal-engagement zejjed mal-medja, bej il-politiċi u l-medja. Il-medja għandha rwol kruċjali, u għandha rwol kruċjali bħala l-fort pillar tal-demokrazija tagħna. Imma dil-interaction zejda bejn politiċi medja. U dak influenza biex influenza ħaġa mod. U dan mbagħad noħorġu editorial biex influenza l-opinjoni pubblika. Mod ieħor, issa drajni għadinu. U nagħmlu survey biex influenza l-opinjoni politika law. U editorial biex influenza dan. U mbagħad tibda tara mdar relazzjoni bejn dal-politiku u dal-editur u bejn ħaġa oħra. Ejja nħallu n-nies jiġġudikaw. In-nies illum huma bravi biżejjed. Illi jiġġudikaw ejja nkunu ġenwini fil-messaġġ. Jiena dak li għandi jiena jgħidu minħalqi. Nwassal dak il-messaġġ u mbagħad in-nies jiġġudikaw. Jiena u għalhekk jiena qed ngħid għalxiex xi ħadd tgħaddilu minn moħħu li dal-mekkaniżmu ġdid li ħloqna ġol Partit Laburista li hemm mal 20,000 tesserat li jistgħu jivvotaw. Jista' jkunu inqas, imma jista' jkunu sa dik il-figura. Ma nistajniex inċaq jien ma ħassejtx li kelli nċaħħadhom mid-dritt tal-vot, sa jiena kull deċiżjoni li jagħtu t-tesserati u l-membri u d-delegati tal-Partit Laburista jien nirrispetta. U toqgħod għalija. Mod possibbli, noqgħod għalija u nibqa' naħdem għall-Partit Laburista. Imma mhux jiena noħroġ dis-soluzzjoni jew soluzzjoni xejn għax naħseb kienet tkun il-kundanna tal-Partit Laburista u tal-Gvern iktar u iktar. Illi ma naħħallix lil dawk l-eluf jesprimu ruhom, jiena impoġġi bum il-talil innifsi quddiem dawk l-eluf ta' persuni u noqgħod għall-ġudizzju tagħhom. U fl-istaqsin għandhom japprezzaw li tajt iċ-ċans li jsir din il-proċess demokratiku fil-verità. U naħseb li kunu ilhom jistennew bħala tesserati x'inkella fil-verità xi kull irwol ta' tesserat li ħallas it-tesserat. Ma stajx tgħid aħjar. Inti l-aqwa vuċi li tajna lill-membri tal-Partit Laburista huwa li jagħżlu lill-mexxej huma. U aħna fl-ewwel okkażjoni li konna se nittestjaw dal-mekkaniżmu ġdid, konna se noħdu ilhom minn idejhom. Ma tarax jiena ma il-kuxjenz qassittin li nieħu mingħand il-votant mill-membri tal-partit dak id-dritt, anzi, jiena naħseb li bidin id-deċiżjoni issa kif ittieħdet li se jkun hemm il-kontest, naħseb tajna dak id-dritt wiesa u ħanwettqu dak id-dritt wiesa fil-prattika. Mistoqsija oħra direttament fil-Partit Laburista, meta kien hawn dan it-taqlib kollu fil-verità kien hemm nies li kienu ingħataw merħba fil-passat għaliex ingħaqdu mal-Moviment Ġdid mal-Partit Laburista, però dawk kienu ġejjin minn ex minn kamp nazzjonalista u l-ora ex nazzjonalisti fih dan il-partit. Ma l-ewwel ċans li kellhom ħarġu bil-kontra u jattakaw lill-istess Partit Laburista. Xi tfisser din għalik jekk inti tkun fis-siġġu kif se tkun qiegħed tibbilanċja dan il-proċess fis-sens illi għandek tilqa' dawn in-nies, għandek tafdhom, naħseb hemm ċertu rabja barra min-nies Laburisti ġenwini illi ħassom weġġajn illi wara li l-qajnihom u kellhom anke salari ta' ammont ċif li naqra mhux ħażin, ma l-ewwel ċans li kellhom attakkaw lill-istess Partit Laburista. Ekko, xi ħaġa li nnuta kulħadd, però ejja ma nħarsux lejn is-sitwazzjoni paranoja għax naħseb illi nkunu qed nagħmlu żball. U semma dal-argument jien smajtu jissemma naħseb argument ma jagħmel ebda sens fil-verità li l-moviment il-kunċett tal-moviment se jispiċċa wara Joseph Muscat. Jien naħseb il-kunċett tal-moviment qabad direzzjoni ħażina kien. Għax flok imxejna fil-kunċett veru ta' moviment, x'inhu l-kunċett ta' moviment li jkollok partit miftuħ. Spiċċajna bil-kontra li min kellu interess jigran fa' mal-moviment u kienu grupp żgħir ħafna ta' nies, kien għall-interess personali tagħhom dew jużaw dal-kunċett ta' moviment biex jgħidu sma' aħna ġejna vera sa lejliet l-elezzjoni u sa dakinhar tal-elezzjoni tal-2013 x'kien hemm minn sa lejliet u sa dakinhar konna qed insawtu bis-saħħa lil Partit Laburista u konna snin insawtuh bis-saħħa, hemm issa għandna l-privileġġ u dritt li nkunu fil-pożizzjonijiet privileġġjati. Ekkużawh il-kunċett jew abbużaw minnu l-kunċett ta' moviment. U jien x'qed ngħid? Jien qed ngħid illi l-Partit Laburista jrid ikun issa
miftuħ aktar minn qatt qabel. Ġieli l-arżball li nistgħu nagħmlu li naqdu f'din f'xi fortizza, f'xi mentalità ta' fortizza. Anzi, minkejja dak il-li ġara iktar iridu ninfetħu. Imma ninfetħu għal minnu ġenwin. U l-ewwel ftuħ irid jibda billi dawk il-laburisti kollha illi twarbu tqiegħdu fil-ġenb. Jerġgħu jiddaħlu lura u jingħataw rwol prominenti fil-partit illi min għadu sallum ma ħax dak li jutijaw irid jieħdu. Ġieri, inutli nitkellem fuq partit miftuħ imma il-laburisti baqgħu jittewbu u minn hemmhekk iridu nibdew ejja nġibu lura l-partit lejla ruq tiegħu. Ejja ssir ġustizzja ma' dawk illi ma ħadux dak li ħaqhom għax kienu dejjem hemm, għax dik hija realtà jew l-ironija. Sa mhux qed ngħid jiena ħadd ma jaħseb li jien qed ngħid illi l-laburisti jrid jiġi privileġġjat, jien qed ngħid il-laburisti jrid jieħu dak li ħaqqu. Bħal ma jrid jieħu dak li ħaqqu xi ħadd li ma jivvotax lill-Partit Laburista, mela aħna parti pajjiż tal-Partit Laburista jew pajjiż tal-Partit Nazzjonalista, aħna pajjiż tal-Maltin. Mela kulħadd jieħu dak li ħaqqu. Ma jistax imbagħad jien nipparteċipa f'kunċett illi jagħmel inġustizzja ma' kemm mal-Laburisti ġenwin u kemm mal-Nazzjonalisti ġenwin, għax da x'inhu ma daw il-grupp li todhom fuq id waħda li jgħidu il-moviment. Il-movimenti huma jidhrilhom li hu li 15 min-nies jitilgħu fuq kollox u fuq kulħadd. Inċidentalment ġejjin mill-kamp politiku oppost, fil-verità qasna jekk għandhomx affiljazzjoni politika għax naħseb dak li jaqadhom huwa l-alla tal-flus. Dik hija l-opinjoni personali tiegħi, imma ma tantx nara ideoloġija u prinċipju għax li inti tkun naħa, taqleb oħra. U mal-ewwel mument li naħa l-oħra tara f'naqra mal-temp, tarġa tibda tittija kif kont tagħmel fl-2013 xina li hemmhekk ma tantx għandek ideoloġija u prinċipju politiku. Però dik hija il-mod kif jien nara l-affarijiet, jien qed ngħid, ejja nimxu ssir ġustizzja ma' kulħadd. Issa, biex issir dik il-ġustizzja, hemm dal-grupp żgħir illi weġġgħu lill-Laburisti u weġġgħu lin-Nazzjonalisti ġenwini. Li s-sitwazzjoni hemmhekk trid tiġi indirizzata. U trid tiġi indirizzata b'mod prudenti jiena m'iniex wieħed li nħobb nagħmel knee-jerk reactions imma trid tiġi indirizzata. Xi ħaġa oħra wkoll xtaqt insemmi f'dan il-programm hija li fi żmien iktar il-bot il-Partit Laburista f'ħdanu stess kellu il-kumitat li kien jiseħħ sa fejn ta' dixxiplina mill-bord tal-Viġilanza jekk mhux serba li għad. Dak kien itnaħħa, kien inqata u rajt anke kien hemm min qed jikkummenta li wasalna fiex wasalna, fis-sens anke internament bħala partit, ċertu nies illi ġew attakkati. Naħseb li l-Partit Laburista, ġifieri issa rajt il-Partit Laburista fil-Gvern, imma dan il-bord tal-Viġilanza li kienu wkoll allura daw in-nies qed jirrappreżentaw il-Partit Laburista kien hemm dal-organu li kien nieqes illi kieku kien hemm seta' kien funzjonabbli illi setgħu jittieħdu ċertu deċiżjonijiet minn hemm u forsi flok kienet tkun diretta ħa nitkellmu ċar fuq il-Prim Ministru li jgħidlu barra jew ikkeċċi kien ikun hemm dan il-bodi dan l-organu fil-partit illi setgħu jara li kulħadd qed jimxi b'mod dixxiplinat kif għandu jkun meta bniedem irid iservi fil-politika. X'inhu huma l-idea tiegħek jekk inti ġa li darba tkun elett bħala mexxej tal-Partit Laburista? Sewa jiena nemmen konvint anzi illi raġuni primarja li waslitna għal dal-inkwiet preżenti li għandna bħalissa hija nuqqas ta' dixxiplina. U nuqqas ta' dixxiplina mhux ġewwa partit, mhux ġewwa gvern, ma nuqqas ta' dixxiplina cross the board fil-pajjiż. Sej mhux qed ngħid li rridu mmorru minn xi estrem għal ieħor, imma li għandna nuqqas ta' dixxiplina f'diversi setturi tal-pajjiż hija realtà. Hija realtà li ma nistgħux naħarbu minnha. Hija realtà wkoll illi ġol partit iva rridu ndaħlu lura mekkaniżmu illi jiżgura li dik id-dixxiplina tissaħħaħ sejk għandux ikun il-bord tad-dixxiplina. Jew il-bord tal-viġilanza kif kien fil-passat. Dik hija xi ħaġa li jien inkun rrid inġiba quddiem il-partit biex niddiskutu jien nemmen ħafna fid-diskussjoni, nemmen ħafna fil-deċiżjoni kollettiva, hemm ħafna nies li huma validi fil-partit illi qed iħossuhom li ġew inwarbaw li għandhom ħafna kontribut jagħtu u għedek tagħmilha ħafna kuraġġ illi nistgħu noħorġu b'dik is-soluzzjoni. Ikunx ikun il-mekkaniżmu żgur illi se nkun qed nenfasizza fuqha din il-kwistjoni tad-dixxiplina. U dik id-dixxiplina mbagħad titrażmetti ruħha wkoll f'livelli oħrajn. Jiena nemmen ukoll li kieku l-partit tħalla jkun iktar b'saħħtu kien ikun iktar viġilanti f'sitwazzjoni bħal din. Issa tgħidlix intenzjonalment jew ħaġa jew oħra l-partit naħseb is-saħħa tiegħu tista' tkun aħjar. U jiena żgur illi jekk jiena ningħata l-fiduċja
U anka jekk l-xorta ħanibqa' nimbotta dan il-messaġġ li l-partit jingħata aktar saħħa anka wkoll biex ikun hemm forma ta' ċekk fuq il-gvern innifsu wkoll. Ġifieri għalxiex li l-partit għandu naħseb ikun involut iktar. Wasalna fl-aħħar, però ntik l-aħħar żewġ minuti biex twieġeb propju fuq il-protesti li kulħadd għandu dritt li protesta, però kif rajna protesti ġewwa Kastilja u mbagħad tibda tara anki forsi l-istess nies minn il-kamp oppost fis-sens f'dan il-każ mill-kamp Laburista li jgħidu l-partit letteralment hija dajjef quddiem is-sitwazzjoni f'dak kollu u l-ebda punt ta' azzjoni biex twaqqaf jiġifieri ridu ngħidu li l-belt letteralment mewtuħ u anki laqas huwa aċċettabbli li post bħal Kastilja jiġi letteralment miżmum, jiġifieri ħanagħmilha ċara rotonda li tipprotesta huwa dritt jiena naqbel ovvjament jiena persuna fil-midja li bil-fors naqbel li kulħadd għandu jkollu l-libertà tal-espressjoni anki b'tejb ta' protesti, però li mbagħad inti letteralment qishek ħa niżol tagħha jġekkja Kastilja. U ma kienx hemm l-azzjoni suppost kellhom jittieħdu, kien hemm nies li ħadu anki kontra daw l-istess protestanti. X'inhi il-vju tiegħek dwar dan u nitolbok tikkonkludi għax fadlilna ftitħin. Jien naħseb illi l-istat li fih issed isiru l-protesti wassal għal diżappun ġenerali fil-pajjiż kollu, mhux kwistjoni tal-Laburisti Nazzjonali. Diżappun ġenerali. Bħalek naqbel illi għandu dritta protesta paċifika u wieħed sagrosant, nemmen ukoll illi fil-ġimgħat li għaddew min protesta. Kien hemm uħut li kellhom aġenda li ma kienx ġenwina, però l-maġġoranza kellhom konsen li kienet leġittima. Huwa tajjeb li protesta, huwa tajjeb li semmaw leħenhom, m'għandi ebda diffikultà b'dan. Li mbagħad morna f'livell fejn beda jiġi garat kien hemm tfih ta' bajt fuq membri parlamentari, tfih ta' affarijiet oħra, ħsara fuq karozzi, naħseb dik telfet mill-protesta, mill-validità u l-leġittimità tal-protesta fiha nifisha. Issa rajna illi l-protesta daħlet ġewwa Kastilja, sfurzat ruħha ġewwa Kastilja. U naħseb qed jinqabżu ċertu limiti, illi m'għandhomx jinqabżu. U hemmhekk fejn jidħlu l-forzi tal-ordni wkoll li jżommu l-bun ordni, mingħajr u ebda użu ta' forza ħalli nkun ċar, imma d-disċiplina tittinżamm u ħadd ma jista' jippretendi li għax irrid nipprotesta, jiena għandi dritt nagħmel irrid. Le, għaliex aħna soċjetà demokratika. U rule of law titlob li liġi tiġi osservata. Anka waqt protesta tiġi osservata il-liġi. U naħseb illum il-ġurnata li l-Prim Ministru għamel l-intenzjonijiet ċari. Li qegħdin fi proċess ta' elezzjoni għal ħatra ta' mexxej ġdid. Jiġifieri id-direzzjoni llum hija waħda ċara, hija waħda stabbilita, ejja ma nagħmlux żbalji minn qed jipprotesta wkoll illi nippruvaw niddestabbilizzaw pajjiż, illi nippruvaw nagħmlu ħsara lill-ekonomija tal-pajjiż, illi nippruvaw inkissru n-negozji tal-belt, ejja nħallu l-dawk in-negozji jaqalgħu lajxin tagħhom għax fl-aħħar mill-aħħar jekk se ssir din l-ħsara. Ħaddu lura fuq kulħadd inkluż fuq min qed jipprotesta. Dr. Roberta Bela, jiena nawguralek fil-kontestazzjoni tiegħek, kien naf kemm inti għal qalbek kemm il-Partit Laburista fuq ukoll in-nies u ilek ħafna fil-politika u allura nawguralek kull suċċess f'dawn l-elezzjonijiet li ġejjin. Nispera li kien program illi intom ħadtu piċir segwuna, jiena kif wieħedkom dejjem inkun qiegħed nonora ruħi bil-preżenza ta' mistiedna li kolli sabiex nressaq lejkom dawn l-informazzjoni kollha dejjem blaqta politika. Imma fadalli xejn tgħidulkom li f'nagħmlu appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin.